Huma 138 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew reġistrati bejn it-3 u l-4. Din iċ-ċifra tella l 18,306 n-numri totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta sa mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Fl-aħħar 24 siegħa fiequ 190 persuna sabiex issa huma 15,423 dawk il-persuni li fiequ mill-Covid. Ta' kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn ġie konfermat ukoll li pajjiżna irreġistrat 3 imwiet oħra kawża tal-pandemija, żewġ irġiel ta' 68 u 84 sena li tilfu ħajthom fl-isptar Mater Dei u mara ta' 90 sena li mietet fl-isptar Karen Grek. Sabiex l-ammont totali ta' vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna issa żdiedu għal 273 b'sitt fatalitajiet fl-ewwel 3 ijiem ta' frar. U dan kollu, il-Prim Ministru qed iwieġeb biss billi juża r-retorika solita tiegħu. Verament qed ngħixu f'ġenna f'dal-pajjiż qed ngħixu f'ġenna f'dal-mument. Bħalissa il-każi attivi ta' COVID-19 jammontaw għal 2610 ta' fil-waqt li tul il-jum ta' tlieta jingħataw 1250 vaċċin, 415 persuna jingħataw it-tieni doża. Intant, il-Gvern laqa l-proposta tal-Partit Nazzjonalista biex it-tilqim tal-Covid jibda jsir fil-komunità dan bilan li jintlaħqu aktar nies, il-proċess ikun aktar effiċjenti u ta' inqas kumdità, partikolarment għall-anzjani. Il-Gvern ħabbar li ser juża s-servizzi ta' toba tal-familja u bekk jassigura wkoll aktar suċċess u effiċjenza, pass illi ser jittieħed wara l-proposta li tresqet mill-Covid Action Team tal-Partit Nazzjonalista. Dan it-tim tal-Partit Nazzjonalista qed iressaq proposti konkreti għall-immaniġġjar aħjar tal-pandemija u din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista kien proattiv f'dawn l-aħħar xhur, inkluż meta ħareġ bil-kunċett illi jitqasmu il-vouchers.